Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia iddikjara li jekk ikun fil-gvern ser idawwar l-arlo ċlura f'dak kollu li għandu x'jaqsam mal-liġi tal-IVF pass regressiv u diskriminatorju. Il-Partit Nazzjonalista jekk ikun fil-gvern ħajassikura li kull liġi li jagħmel dal-gvern il-Partit Nazzjonalista irreġġaħħa lura. Dikjerazzjoni ta' din ix-xortituri kemm il-Partit Nazzjonalista huwa tassew insensittiv lejn il-familji li esperjenzaw problemi b'rabta mal-infertilità. Juri wkoll kemm il-Partit Nazzjonalista huwa bismedi fil-konvenjenza politika u xejn aktar. Dan hekk kif minn Kerlind qal li ser jingħata vot ħieles lill-grupp parlamentari tiegħu b'rabta ma' din il-liġi. Il-Kap Nazzjonalista Adrian D'Elia skettament ikkontradixxa dak li jgħid. Waqt li kien f'ħaż-żebbuġ, Adrian D'Elia mfexx jakkuża lill-gvern li l-emendi proposti ser ibidlu drastikament is-soċjetà Maltija. U l-gvern x'irid jagħmel? Daħħal emendi biex qed ibiddel b'mod drastiku is-soċjetà Maltija ta' 20-30 sena oħra. B'reazzjoni għal dan, il-Partit Laburista qal lilhom aktar minn qatt qabel. Adrian D'Elia qiegħed juri biċ-ċar li l-Partit Nazzjonalista jekk ikun fil-gvern irid ineħħi kwalunkwe tama li teżisti għal persuni li qed jesperjenzaw il-problema tal-infertilità. Il-miżuri proposti minn Adrian D'Elia ser ikunu qegħdin iċaħdu lil dawn in-nies li fis-skit ta' djarhom qegħdin jibku l-fatt li għal xi raġuni ma jistgħux jesperjenzaw il-ħajja ta' ġenitur. Prova ċara ta' dan kien fl-aħħar leġislatura ta' Gvern Nazzjonalista, fejn minkejja li kien inxtara l-apparat kollu meħtieġ sabiex jitnedu s-servizz tal-IVF. Dan baqa' qatt mantuża, bil-konsegwenza li sa meta ġie qelet Gvern Laburista, dawn il-makkinarji ġodda f'jamanti f'Mater Dei kellhom jintremew, kif ukoll numru ta' koppji ġew imċaħda milli jippruvaw innisslu l-ulied. Dan tal-aħħar poġġa fi żvantaġġ lil dawk in-nisa li sa meta ġie qelet Gvern Laburista u nieda din is-servizz, għadda żmien tagħhom milli jkollhom it-tfal. Id-dikjerazzjonijiet li għamel Adrian D'Elia f'ħaż-żebbuġ jiġdu li bil-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. L-unika bidliet li jista' jkun hawn f'Malta huma bidliet konservattivi u regressivi. Li ma tibdil mhux biss ser jaffettwaw l-IVF, imma jistgħu jipperikolaw il-bidliet progressivi li ddaħlu f'pajjiżna taħt Gvern Laburista mmexxi minn Joseph Muscat. Bidliet progressivi li mhux biss rawmu sens ta' inklużjoni u gwaljanza, imma wkoll sarfu fit-bissima u sens ta' ferħ fost persuni li grazzja għall-Gvern Laburista qegħdin jesperjenzaw l-imħabba ta' ġenitur lejn l-uliet.